Ci tarif dwar il-kanċinetta Marija Tawtilajn. Għalkemm wieħed jiġi ħsieb, ma jidhirx li hemm xi leġenda marbuta mal-kanċinetta Marija Tawtilajn. Fil-fatt fit-tlimu stess din il-kanċinetta kien kitiba Albert Fiġieri fis-sajf tal-1970 meta hu kien ġew Tilajn maħur il-kbir li dak iż-żmien kien jorganizza sensiela ta' teatru fit-triq diversi rħula. Albert jirrakkonta li dik il-lejla xajfija kien issaħħar bil-ġmiel tal-bajja ta' Utilajn fin żgħod ix-xemx, tant li kien inspirat jikreb dawn il-versi u l-mużika ta' Marija ta' Utilajn. Wara ftit kif qalu stess ukoll mingħajr ħadd ma talbu erba' ebda permess, din il-kanċunetta bdiet tindaq xi knejjes waqt il-qudies billi nżamm il-kliem tar-refrejn u nbidel il-kliem ieħor versi adattati. L-isem ta' dan din il-reliġjuż kien sar jekk qatt ma ħassejt u dawn forsi se tgħin biex din il-biċċa mużika ħelwa u l-konnessjoni oriġinali ma ntilfux. Fejġi dal-isem. Ħattil minn ħalqi Tizzjana, kont beħsib nil-saqsija xbib skalin, jek sinistema vera oriġinali. Bib skalin. Pratikament għalix kolla muwit il-ajn u. Sawa? Ħriġna b'dan l-isem li speċi parti minn Marsa Skala. Marsa Skala. Minu l-moħ wara l-grupp bib skalin, propjament. Il-moħ li jokkordina kollox. Minu l-moħ? Teamwork bej kolħat. Kem ta' ġobni? Għawħab, mux marit najċej ġifiri ta' uffi zewe, kem għawħafna ta' jie. Tajjeb, mizzajn għal-kbir. Għanna familja, għanna familja, nistaw najdu li għanna familja. Ekku. U xallu wkoll u apparenti ta' Christian Harding, ġifiri komplejna. Ma konniex nafu. Ma konniex nafu. Kem mizzajra Malta jiġi Insuħu, ta' mux il-triju tijak, ġifiri jek minna l-iktar il-lu minn tijak. Mela.